Madre Margherita de Brincat, il-fundatriċi tal-Kongregazzjoni tas-Sorijiet Franġiskani tal-Qalb ta' Ġesu, għamlet passi ieħor il qudiem biex tkun beatifikata e kif issa se tibda tissejjaħ venerabbli. Dan wara li fl-aħħar sigħat kummissjoni ta' kardinali u isfijiet ivvutat favur li l-Papa jiddikjara lil de Brincat bħala venerabbli. B'hekk il-pass li jmiss issa hu l-Kongregazzjoni għal kawżi tal-qaddisin fil-Vatikan tressaq il-vot tagħha qudiem il-Papa Franġisku biex fuq parir tagħha stess jiffirma d-digriet uffiċjali li bih jagħti lil Madre Margherita de Brincat it-titlu ta' venerabbli. F'dak l-istadju jkun jonqos biss l-approvazzjoni ta' miraklu bl-interċessjoni tal-Venerabbli de Brincat biex din tiġi dikjarata beata. Il-vot fuq Madre Margherita de Brincat ittieħed fuq il-proposti li saru minn kummissjoni ta' 9 teologi f'April li għadda wara li evalwaw il-virtujiet ta' Madre Margherita. Is-sessjoni li fiha ttieħed il-vot tmexxiet mill-Kardinal James Harvey u għalija kien preżenti l-postulatur tal-kawża tal-beatifikazzjoni ta' Madre Margherita, Patri Gianni Califano, li f'dan ir-ritratt meħud f'Ruma jidher mal-Isqof ta' Għawdex Mario Greco mal-Madre Ġenerali tas-Sorijiet tal-Qalb ta' Ġesu, Sister Vitaljana Zammit. Dwar din l-aħbar pożittiva ħadna reazzjoni tal-Madre Provinċjali tas-Sorijiet tal-Qalb ta' Ġesu, Swor Josephine Xwiereb. Għalina kien ta' sodisfazzjon kbir li il-kardinali ivvotaw kollha pożittiv għal-virtujiet tal-Madre. Huwa freħ kbir għalina l-koll u naħseb issa huwa il-mument fejn il-poplu Malti wawċi kollu jingħaqad flimkien magħna biex inkomplu nitolbu għal-pass li jmiss il-beatifikazzjoni. Madre Margherita de Brincat Awċija minn ta' Kerċem twildet fl-1862 u mietet fl-1952 propju fit-22 ta' Jannar. Il-proċess tal-beatifikazzjoni tagħha nfetaħ mill-Isqof ta' Għawdex Nicole Giuseppe Cauchi fl-1988. Fis-sena 2000 ingħalaq il-proċess djoċesan u nfetaħ dak fil-Vatikan bil-kongregazzjoni għandha qudiemha 3 każi ta' mirakli li setgħu seħħew bl-interċessjoni tagħha. L-aħħar wieħed li tressaq fl-2011 huwa miraklu fuq soru Maltija fl-Awstralja. Velja ta' talb li saret fil-Knisja tas-Sorijiet tal-Istilla kif huma magħrufin fir-Raba ta' Għawdex lejliet dan il-vot importanti l-Isqof ta' Għawdex Monsignor Mario Grech għalli dan huwa jum storiku għal Għawdex u deskriva lil Madre Margherita li tinsab mitfuna f'dan l-istess post fejn għexet fil-Casa Madre, vulkan li jarmi enerġija umana u evanġelika. Din l-ewwel darba fl-istorja li bint id-djoċesi ta' Għawdex tinsab daqshekk qrib il-glorja tal-Artali, is-Sorijiet Franġiskani f'Malta jgħoddu 250 kongregazzjonijiet madwar id-dinja mifruxin fi 11 il-pajjiż fil-5 kontinenti.